F'sena fejn l-industrija tat-turizmu madwar id-dinja soffrit telf sostanzjali kawża tal-pandemija, l-Istitut għan l-Istudji Turistiċi f'Malta xorta laqa numru rekord ta' studenti li jaqbes l-ammont tas-sena ta' qabel bi 22%. Wara li f'Marzu li għada it-tagħlim kollu tal-istudenti sar b'mod virtwali u sessjonijiet prattiċi saru wkoll fil-bidu ta' Settembru, il-kampus tal-Istitut f'Ħalloqa ħalħajja mill-ġdid bil-miżuri kollha marbuta mas-saħħa pubblika imposti. Christopher Merci għall-President tal-Kunsill tal-Istudenti qas semmana x'ħass meta kmieni it-tnejn filgħodu reġa' ra l-Istitut jopera kif jixraqlu. Ċerti korsijiet bħal per eżempju Bachelor's Film Management li orajt huwa hawnhekk Tourism Management imma dawk ċerti skills li tieħu minn kors bħal dak jgħinuk tagħmel x'tagħmel wara f'ħajtek. Ġifieri naħseb ħafna nies qed jaraw l-ITS bħala skola, bħala institut fejn jistgħu jieħdu dat-tagħlim li mbagħad iservi għal kwalunkwe tip ta' xogħol wara. Spjega wkoll li kull min qed jaspira għal karriera fit-turizmu issa qed jara fil-potenzjal tal-korsijiet li joffri l-Istitut, tant li mal-40 fil-mija tal-istudenti attwali qed isegwu korsijiet f'livelli ta' baċċellerat u maġisteru. Napprezzaw ħafna il-fatt li sibna mezz li inkomplu xorta, min mhux ħanajt inkomplu kif konna bil-ħajja normali, min x'inhu normali fuq kollox. Imma ċerti studenti qed jsegwu l-lezzjonijiet bl-internet, bil-laptops, bil-live streaming, fil-klassi, u ftit għażlu li jiġu għaw b'mod ikkontrollat ovvjament. Jiena ħadd gost kif ġej dalgħodu u rajt daqshekk ħajja u daw l-studenti on campus hawnhekk. Il-ċermen tal-ITS Karlo Mikallef qal li din is-sena kienet mimlija sfidi iżda kienu kol żmien fejn l-Istitut beda b'metodi ġodda ta' tagħlim u li dan huwa żgur tagħlim siwi għall-ħajja. Dan kien sentiment li qasmu magħna wkoll il-kap eżekuttiv Pierre Fenek. Nies għadha temmen f'din l-industrija u aħna ovvjament nemmnu wkoll għax l-industrija għaddiet minn ħafna momenti diffiċli matul is-snin. U jiena am convinced li fil-fatt għalhekk il-logo tagħna jgħid towards a brighter and stronger future. Għax aħna nemmnu li iva qatt jiġi żmien fi żmien qarib li l-industrija terġa' tkun as strong jekk mhux stronger minn qabel. Il-Ministru għat-Turizmu Ġulja Farrugia Portelli rringrazzjat li l-istudenti u l-ħaddiema tal-impenn tagħhom lejn l-Istitut u fakret li issa l-politika tal-Gvern se tiffoka fuq turizmu ta' kwalità. Il-policy l-ġdida tal-gvern illi trid ħares mhux biss lejn numri imma b'mod partikolari lejn kwalità. Biex ikollna kwalità fit-turizmu irid ikollna korsijiet li huma aktar varjati u studenti li jeċċellaw u li jagħtu servizz aqwa u aktar uniku lit-turist li jiġi jżurna.